200 żagħżugħ u żagħżugħa li se jġibu l-liċenzja tas-sewqan fix-xhur tas-sajf se jkollhom l-opportunità li jitħarġu b'xejn fuq kif għandha tingħata l-ewwel għajnuna fit-triq f'każ ta' bżonn. Dan permezz ta' sezzjoni ta' taħriġ imsemmija Embrace Life li se jkunu qegħdin jitmexxew mill-Kunsill Nazzjonali għas-Sigurtà fit-Toroq flimkien mal-Għaqda tas-Salib l-Aħmar. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Forti Santiermo fil-Belt Valletta, iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali għas-Sigurtà fit-Toroq, Pier Vella, għall il-Federazzjon della Automobil, l-FIA, tat il-fondi sabiex isir dan il-kors. Vella spjeganna kif wieħed se jkun jista' japplika l dan it-taħriġ. Qed inħeġġu dak kollha li jġibu l-liċenzja bej ix-xhur ta' Ġunju, Lulju, Awwissu, Settembru. Kull ma jridhom jibgħatu email lil Red Cross courses@redcross.org.mt fejn daw ħajntażlu l-ewwel 50 on a first come first serve basis u ħajamlu l-kors tal-first aid. Jiena mbagħad aħna ħankun nistgħu ngħidu sma' fil-għolqu ta' daw l-erba' xhur ħajkonna 200 ruħ hemm barra li qed isuqu li isma' daw jafu il-first aid ukoll. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borg qal li huwa importanti li wieħed ikun jaf kif għandha tingħata l-ewwel għajnuna għaliex ma tistax tgħid ma xiex tintaqa' fit-triq. Saħaq li l-Gvern flimkien ma' Transport Malta se jkompli jaħdem sabiex jagħti s-sostenn meħtieġ u jisma' l-ideat li jkollu l-Kunsill Nazzjonali għas-Sigurtà fit-Toroq. U l-fatt li issa għandek l-FIA, Federazzjoni Internazzjonali, illi qiegħda tħallas lil-Red Cross biex toffri dawn il-postijiet ta' korsijiet li ħajna ta' bxejn. Tamlilna kuraġġ naraw li bniedem mhux biss ġie resaq għall-liċenzja u imbagħad jista' jsuq imma anke jkollu taħriġ ta' kif jista' jassisti. Jassisti l dak li jista' jiltaqa' miegħu matul il-vjaġġ tiegħu. Il-Ministru Borg wera wkoll apprezzament b'mod partikolari lil Ġan Todt, il-President tal-FIA, li bgħatt ukoll messaġġ brabta ma' din l-inizjattiva. It is only with strong commitment that we will succeed. We must do much more than we have already done. I want to encourage everyone to embrace life and do their part in making roads safer.